Kif bħalissa hemm l-konsultazzjoni pubblika l-prinċipji dwar l-eutanasja volontarja assistita għal persuni b'mart terminali, bosta persuni qed jaqsmu l-esperjenzi personali f'dan ir-rigward. Fil-programm sibt il-punt fuq One Radio Maltija tkellmet dwar esperjenza li għadha minna ħabib tagħha Olandiż u li kien ħariġlu aktar minn kanċer wieħed terminali u għażel li f'pajjiżu jirrikorri għall-eutanasja għax ma felaħx aktar għadbatija fl-agunija li kien għaddej minna. Il-mara li ċemplet waqt il-programm semmiet kif l-eutanasja assistita saret bl-aktar mod dinjitus. Fl-intervent tagħha l-mara għamlet anke aċċent dwar il-fatt li l-ħabib tagħha tal-kunsens assolut tiegħu. Però jiena assistejt Olandiż ġo l-Olanda, kienu ħobb jiġi ħafna Malta, għax kienu ħobba. Da bħal meta ngħidu kien fih raġel kbir, u ġi morna nilqoh l-airport fil-wheelchair fil-fih raġel fil-rajna ħtifel, kellu iktar minn kanser wieħed, u l-eutanasja li assistejna mhux għalkemm taqbad u jagħmlu lek l-eutanasja, tela maġistrat minn Malta, tela professur, it-tabib tiegħu, psikjatra u tkun f'sessieħ li jiffermaw li jrida. Il-prinċipji fid-dokument li jinsab għal konsultazzjoni pubblika f'pajjiżna jipprovdu fost l-oħrajn li l-eutanasja volontarja assistita tista' tintalab biss minn persuni li għalqu 18 sena li jkunu qegħdin ibatu b'marda terminali u li medikament tkun ġiet iċċertifikata li se temm il-ħajja tal-persuna fi żmien 6 xhur. Minn barra hekk jiġi speċifikat li l-anzjanità, d-diżabilità u jew il-kundizzjonijiet ta' saħħa mentali ma jistgħu qatt ikunu raġunijiet biex persuna titlob l-eutanasja volontarja assistita. Rajt it-batija ta' dar raġel li kien ħobb il-Malta qabel għamil l-eutanasja ġi u għaddi nibkieħ. Ġi il-qajniħ l-airport għax irid jiġi jara għall-aħħar darba Malta li anki żewweġ għal Malta da. Anki iżewweġ tant li kien ħobba Olandiż. Però il-maġistrat li tela huwa minn Malta. U psikjatra u tabib u bil-permessi kollha tiegħu, jiġifieri kien jaf xi jrid. U miet tranquill